taf meta tħoss li dak kollu li rid sempliċement iseħħ. Meta f'daqqa waħda ħolma sabiħa ssir realtà? Meta xi ħadd jagħtik ċans? Meta tkun f'pajjiż ġdid u ssib post li tħoss li jkun qisu familja, qisu darek. U ssir parti minn dik il-familja. Allura taf li dik l-illużjoni tista' tinkiser malajr ħafna u tirrealizza stenna ftit, issa ilha ġimagħtejn marida u m'għandix issib xi trattament. Xogħol mhux iddikjarat ifisser l-ebda leave tal-mard imħallas, l-ebda benefiċċju tal-qatt, l-ebda dritt għall-pensjoni, iżda min-naħa l-oħra tirċievi offa bil-frott u kafè b'xejn. L-ebda prova ta' introjtu, l-ebda appartament. Fil-fatt, lanqas biss nista' nikseb self, aħjar ma nibdiex. U f'daqqa waħda l-illużjoni tinkiser. Xi drabi jkollok bżonn l-għajnuna ta' ħaddieħor biex verament tifhimha, it-taxxi li tħallas meta taħdem b'mod iddikjarat jappoġġjaw il-pensjonijiet, il-benefiċċji tal-qatt, il-kura tas-saħħa u servizzi oħra tiegħek. Għalhekk, it-tnejn li aħna qbilna li kellna bżonn naħsbu b'mod innovattiv. Dak kollu li kellna nagħmlu kien li naqdu il-kliem maġiku, l-uffiċċju ta' ħdejna u spezzjoni tax-xogħol. Stramba hux kif biċċa karta tista' tbiddel kollox, xi drabi forsi tħoss li x-xogħol mhux iddikjarat huwa l-unika għażla għalik. Iżda meta taħdem b'mod iddikjarat għandek sigurtà, aktar drittijiet u inqas riski jixraq li jkollok dan is-serħan tal-moħħ. Meta jkollok dubju, fittex l-għajnuna. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit web tal-ELA.